L-emendi kostituzzjonali proposti mill-Gvern għat-tisjieħ tal-ġustizzja inkluż ir-rwol ġdid ta' Kummissarju għall-Istandards fil-ġudikatura se jkunu qed jitresqu quddiem il-Parlament u jittieħed vot għal kull klawżola mresqa. Waqt li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista oġġezzjonat għal mozzjoni ta' proċedura mill-Gvern f'tentattiv ieħor biex ixxekkel il-ħidma amministrattiva u talbet għal ruling f'dan ir-rigward, l-Speaker Angelo Farrugia konkluda li l-mozzjoni effettivament tista' tiġi ppreżentata. Fil-fatt fir-ruling dettaljat li 4 f'sinar, Dr. Farrugia iddeċieda li mozzjoni simili ta' proċedura kienet xi ħaġa komuni u tresqu bosta fil-Parlament. Fid-deċiżjoni l-Speaker mhux biss ċaħat it-talba mill-Oppożizzjoni permezz tal-kap de facto tagħha Carol Aquilina, iżda kkonferma li l-mozzjoni hi waħda ammissibbli u dan anke skont pariri legali li ngħata. Il-mozzjoni ta' proċedura li tresqet mid-Deputat Prim Ministru Ian Borg il-ġimgħa l-oħra hija importanti biex tipproteġi l-Kostituzzjoni, l-ogħla liġi tal-pajjiż u anke tiġi salvagwardjata d-demokrazija billi tajn biex il-proċess leġislattiv ikun imħares. Bekk il-Gvern issa jista' jgħaddi għal vot fuq il-mozzjoni li tirrikjedi maġġoranza sempliċi u eventwalment tal vot fuq klawżola, dak li l-Oppożizzjoni ma riditx. Dawn elementi fost oħrajn inkludu tisħiħ fil-qasam tal-ġudikatura bl-introduzzjoni ta' kummissarju għall-istandards li jara l-etika tal-ġudikanti u mhux jiskrutinizza id-deċiżjonijiet tal-qorti. Dan l-iskrutinju li ħares l-etika tal-ġudikanti kien ipproponieh ukoll il-Prim Imħallef innifsu u qablet miegħu l-Assoċjazzjoni tal-Ġudikanti iżda l-Oppożizzjoni tkellmet kontrih. L-emendi kostituzzjonali jitkellmu wkoll dwar tisħiħ fl-involviment tal-ġudikatura fil-ħatra ta' Prim Imħallef ġdid u żieda fl-età tal-irtirar tal-ġudikatura għal 70 sena bi proċess quddiem il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja.